Lill-Ministru Konrad Mizzi, il-Partit Nazzjonalista iridu jirriżenja biss fuq spekulazzjoni. Dan għammetih il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco fil-programm Reporter. Il-fatt li sissa duħħan hemm biss, m'hemmx fatti li xi ħadd irċieva xi ammont ta' flus biex jinxtara, dawn huma kollha spekulazzjonijiet. Ma taqbel miegħi dal-punt tal-inqas, mhux qed ngħidlek, mhux qed niġġustifika, imma taqbel miegħi dal-punt. Sejfer, fair enough, dal-affarijiet huma kollha spekulazzjoni. Minkejja li De Marco jgħid li huma spekulazzjonijiet, Simon Busuttil, Fenek Adami u oħrajn fil-Partit Nazzjonalista ilhom xhur jattakkaw lil Mizzi. Fil-waqt li jippruvaw jimplikaw korruzzjoni u fil-Parlament Busuttil tax jifhem li Mizzi seta' kellu l-miljuni fil-kont tal-Panama, iffaċċjati wiċċ imwiċċ kelliema nazzjonalisti ikollhom jammettu li mhux il-każ. Ixu hawnhekk dal-istadju mhijiex Konrad Mizzi daħħalx il-miljuni jew le. Fil-fatt, fl-istess programm, Mario De Marco naqas milli jirrepeti akkużi li għamel fil-Parlament Simon Busuttil kontra l-Ministru Mizzi. Dawn kien irrepetihom biss Beppe Fenek Adami u Mizzi kien fetaħlu libel b'mod immedjat.